Il-mulej wara ħnina kbira miegħi matul il-ħajja tiegħi u naħseb l-aħħar waħda u okkażjoni kbira kienet meta il-Papa Franġisku oġbu jinnominani u jagħtini l-mandat biex inkun missjonarju tal-ħniena matul dan il-ġublew tal-ħniena. Fil-fatt il-missjoni tal-missjonarji tal-ħniena il-Papa kien diġà deskriva x'jixtieq minnhom fil-Misericordie Vultus l-indizzjoni tal-ġublew illi f'artiklu 18 huwa jgħid illi jixtieq illi dawn il-missjonarji li huwa jrid li jibgħat mad-dinja kollha fil-fatt jiena wieħed minn 1071 saċerdot illi jibgħathom bħala predikaturi konvinċenti tal-ħniena tal-Alla. It-tieni biex huma jkunu ministri ta' Knisja illi hija omm u l-omm illi tilqa lill-ulieda kollha, anke dawk illi jkunu tbedu, anzi l-iktar lil dawk illi jkunu tbedu u tifraħ bihom meta jerġgħu jiġu lura. U dan illi nuruh fis-sagrament ta' rikonċiljazzjoni fil-qrar. Imbagħad il-Papa jixtieq illi aħna namlu missjonijiet popolari biex inkunu viċin tan-nies, ħalli kulħadd jekk jista' jkun tkun possibbli għalih illi jersaq lejn din il-Knisja u jduq il-ħniena tal-missier fil-wiċċ ħanin ta' Ġesu Kristu. U fl-aħħar nett il-Papa li jħobb jagħmel ħafna sinjali qawwijin bħala sinjal biex juri kemm huwa qiegħed jagħti importanza lil din il-missjoni tal-missjonarji tal-ħniena huwa tagħna wkoll il-fakultà illi nassolvu 4 mid-dnubiet illi huma riservati lis-Santa Sede. Fil-fatt l-4 dnubiet illi aħna għandna l-fakultà li naħfru matul din is-sena tal-ġubilew huma d-disprezz tal-Ewkaristija, il-ksur tas-siġil tal-qrar, violenza fuq il-persuna tal-Papa u jekk saċerdot jagħti assoluzzjoni lill-persuna li jkollu relazzjoni magħha. Meta jiena ġejt lura wara ras ir-Randan, l-Arċisqof li huwa kuntent ħafna b'din il-missjoni li ġiet f'data f'idejja u japprezza u jixtieq li jiena nkun ta' servizz għad-Djoċesi Maltija kif ukoll anke jien nixtieq li nkun nista' nagħti dan is-servizz lill-Knisja li nappartjeni għaliha, iltqajna flimkien u ħsibna li nagħmlu jum il-ħniena. Jum il-ħniena li ikun iċċelebrat f'diversi parroċċi matul din is-sena u dan qiegħed nagħmlu anke bil-għajnuna kemm tad-delegati ta' xi delegati tal-Arċisqof bħal huwa id-delegat tal-Lajċi, Sur Ġew Farrugia, u anke il-komunità Dixxipli ta' Ġesu. Dan il-jum tal-ħniena se nibdew nagħmluh fil-ġurnata tal-ġimgħa. Għaliex għax il-ġimgħa diġà hija marbuta mal-ħniena divina. Fil-fatt sejrin nibdew din il-missjoni propju fil-ġimgħa l-ewwel ta' April 2016 meta nkunu qegħdin fin-novena tal-ħniena divina u anke lejliet tal-festa tal-ħniena divina. Aħna se nibdew u se nagħlqu din il-missjoni f'żewġ parroċċi, għażilna żewġ parroċċi fejn hemm diġà il-bibien tal-ħniena. U hekk allura se nibdew fl-ewwel ta' April fil-parroċċa tal-Mellieħa u nagħlqu fit-18 ta' Novembru propju jumejn qabel ma jispiċċa l-ġublew, ma jagħlaq il-ġublew tal-ħniena fil-parroċċa tal-Isla. Aħna għażilna il-23 għandna 23 ġimgħa u għażilna parroċċi apposta minn kull unità pastorali minn uħud minnhom anke aktar minn darba biex preċiżament inkunu viċin kemm jista' jkun ta' min jixtieq illi jesperjenza l-ħniena ta' Alla.
Il-programm ta' jum il-ħniena se jkun dejjem kif se ngħid. Se niftħu l-Knisja Parrokjali fit-3 ta' war nofsinhar, nesponu l-Ġesu sagramentat, u mbagħad tingħat il-kurunella tal-ħniena divina. Ġesu sagramentat jibqa' espost fi skiet wara, jiena se nkun dispost għal dawk li jkunu jixtiequ jersqu lejn is-sagrament tal-ħniena, però miegħi wkoll qegħdin inħeġġu l-kappillani biex huma jħeġġu lis-saċerdoti tal-parroċċa u anke l-kappillani u s-saċerdoti tal-unità pastorali. Nittamaw li jkun hemm diversi li jkunu available għaliex aħna nixtiequ illi nibqgħu bil-Knisja miftuħa sal-aħħar persuna li tkun tixtieq illi tersaq lejn is-sagrament tal-qrar. Jiġifieri il-Knisja se tibqa' miftuħa anke sa tard filgħaxija sakemm tibqa' persuna li tkun tixtieq illi tqer. Qabel il-qudiesa ta' filgħaxija, l-istess ħin tal-parroċċa, ikunx fis-6 jew fis-6 u nofs, qabilha isir ir-ripożizzjoni tas-sagrament biex imbagħad issir il-qudiesa li tkun animata anke mill-komunità dixxipli ta' Ġesu. Meta ngħid animata ġifieri jkun hemm il-kant normali, mhux se jkun hemm tul żejjed laqqas spirit xejn, ħalli dawk li jkunu jmorru għal qudiesa bħas-soltu u ma jkunux jistgħu jibqgħu iżjed ikun possibbli għalihom. Wara l-qudiesa nerġgħu nisponu s-sagrament u jiena nagħmel pritka fuq il-ħniena ta' Alla. Kemm hemm xi tgħid fuq il-ħniena ta' Alla. Jiena ġifieri qed nipprova noħodha bis-serjetà din il-missjoni u qiegħed nitlob infittex u nimmedita fuq il-ħniena ta' Alla. Fil-fatt naħseb hemm għandi materjal biżżejjed biex f'kull pritka li nagħmel qatt ma nirrepeti l-istess waħda. Ġifieri jekk wieħed jiġi kull darba li jkun hemm jum il-ħniena mhux se jisma' l-istess riflessjonijiet. Wara il-pritka imbagħad se jkun hemm qisu 3/4 ta' adorazzjoni animata anke mill-komunità dixxipli ta' Ġesu u wara is-sagrament jibqa' espost kif għedt sal-aħħar persuna illi tkun tixtieq illi tqer. Ġifieri qabel ma nagħlqu l-Knisja nirreponu u mbagħad tagħlaq il-Knisja. Fil-fatt ġifieri din il-missjoni illi l-Arċisqof identifika bħala esperjenza mibnija fuq 3 pilastri biex ngħidu hekk, l-adorazzjoni illi wieħed iħares jikkontempla l-wiċċ ħanin ta' Ġesu fl-Ewkaristija fejn qiegħed preżenti bil-ġisem bid-demm bir-ruħ bid-divinità, il-predikazzjoni, ix-xandir, il-proklamazzjoni tal-ħniena ta' Alla u imbagħad is-saċerdoti li jkunu disponibbli biex wieħed jersaq lejn is-sagrament tal-qrar. Fil-fatt, l-Arċisqof tant huwa kuntent b'din il-missjoni illi jixtieq illi wara li jintemm il-ġubilew peress li aħna matul daw ix-xhur għandna ċans biss illi nduru 23 parroċċa, jixtieq illi din il-missjoni tkompli biex jintlaħqu l-parroċċi kollha. Ovvjament jiena l-fakultà li nassolvi l-4 dnubiet li semmejt, daka hija xi ħaġa fakultà mogħtija biss għal din is-sena tal-ġubilew, però wara nittama li nibqa' missjonarju tal-ħniena. Fil-fatt hemm diversi li qegħdin jgħaddu messaġġi anke lill-Kunsill Pontifiċju għall promozzjoni tal-evanġelizzazzjoni ġdida li huwa responsabbli mill-organizzazzjoni tal-ġubilew tal-ħniena biex se jiġri wara l-ġubilew rigward daw il-missjonarji tal-ħniena. Ma naħsibx li l-missjoni tal-ħniena xi darba se tieqaf, imma jalla li jintleħqu anke il-parroċċi l-oħrajn. Jiena qed bdejt u nagħlaq biha. Il-mulej wera ħniena kbira miegħi u hija x-xewqa tiegħi illi llum il-ġurnata ħafna nies iduqu jesperjenzaw il-ħniena ta' Alla permezz tiegħi. Tkun għalija grazzja u ferħ kbir
اللي نلتقى ميك في شي واحدة من داون الجرانة tal-ħnina من يوم il-ħnina biex flimkien niċċelebraw il-ħnina kbira li Alla għandu lejna.